xi qabelkom ħalli Inselmulkom, sinjuri, u nilqawkom għal xute dan il-programm li tikun ftit allegrija u ftit ferħ f'dal-pajjiż li tirrenja s-serjetà u t-toqol. Issa, jekk taraw xaġa interessanti jibatulna. Anke jekk ma tarawx jibatulna fuq shooter@danusan.com. Jibatilna kulħadd, xorjari u ma jarax, jibatilna li xiġifieri, ma jarax. Le, għax kultant jekk ma tarax xi ħaġa, inti xorta għandek tinfuq. Eżempju, ħantik eżempju. Mhux nifhem. Ħantik eżempju, mela. Barsa skala, with the line, fej il-fajtata, ta' fejnu, mela mek zbroffa dranaċ u minħabba da dranaċ in-nies ma jistawx jom. Allora jien qed ngħid, jekk in-nies ma jarawx navigators għaddejjin fil-baħar għandhom li ċemplula jew jgħidulna. M'hemm xejn ma tistgħu aħna nafżaw il-kotra, fim kif taf. Taf noqgħod ngħid jien, imma dan dranaċ biex jisbroffa jinstad x'imkien, imma biex jinstad. Biex. Mhux għax ikun hemm xi ħadd kabbari dan, ikun andar, ikun jiflaħ, ikollu submarin. Orra, Ek jinstat. Però jiena x'inha dal-programm nipprova nagħllem bħas-soltu tajjeb bħal ħafna mill-programmi Maltin. Jiena nixtieq ngħidilkom illum nurikom kif tista' tħol toilet illi jkun daħal fih tiftaħ, eżatt, submarin minn daw li jkun kabbari. Ħanurikom kif. Uj, mela, nilqakom fl-uffiċċju tiegħi fej ħanurikom kif tista' tisblokka toilet tajjeb mingħajr ma tuża kimiċi u mingħajr ma toqgħod tuża il-plunger. Is-sigritt ta' kollox huwa is-sapun tal-platti. U meta wieħed juża is-sapun, da s-sapun huwa b'saħħtu biżżejjed biex ineħħi żjud, ineħħi l-gris tajjeb, jiġifieri vera b'saħħtu. Issa, li tridu tagħmlu huwa li titfgħu tazza sapun u tħalluh għal dik is-sija u nofsek. Il-sapun bil-mod il-mod jibda idewweb li jkun hemm fit-toilet u suppost illi jinfetaħ. Jekk le l-aħjar jekk taraw li għadu hemm, tajjeb għax hu jdewweb kollox, jiġifieri anke l-koko biex niftehmu għax ikun magħmul ħafna mill-ilma, allura faċli biex idewweb. Jekk le imma babborma misħun u bil-mod il-mod ferraħħa wkoll ġo toilet u suppost għandu jkollok toilet nadif. Prosit, Sorry. Tistenna sija u nofs dan, ċans issa ngħidlek. Tieni ċans. Inti xammart mhux għax missejt bidħik. Le. U għandi sija u nofs importanti ma jmur ħadd u jiflaxjali. Okej, mela dik grazzi tal-li tallimna. Xejn, m'hemmx imniex. Immissa daqshekk ħara u ħanaddu għal xi ħaġa iktar importanti u ħankunu qed ngħinu. Ija, mux għalija. Mux għalija, imma għal-puttino. Bil-vips. Unfakrukom illi għat hemm il-labubos u s-set ta' affarijiet oħra illi tawna Ġiljen u Zoe kom qed jirċievu diversi offerti bi prezzijiet differenti illi kollu milli ħadkunu qed ittuna għandkom ħajmur għall-puttino, ġifieri jkunu ftit iktar ġenerużi. Għadhom hemmhekk għadni ma tlaqthomx mill-idejja ħanarġu nurukom li huma daw il-labubos. Labubu macaron, Fallen Wild, Labubu, Hasipupu, Wild but Cutie, vera popular dak. Bini babla dak ta' very hello cry baby ukoll. U barra l-labubos għandna daqsxejn ta' sorpriż oħra. U insertajna waqt li rċevejna di-donazzjoni kellna lil Mirjana Content. Mirjana Content is here. Hawnhekk għandna basket affarijiet tal-Pop Mart inklużi l-famużi Labubos jien għandi tnejn waħlim mal-basket tiegħi. Kollox rari. Dan ir-raġel ta' hawnhekk qed jagħmel biċċa tax-xogħol ta' vera u kull min ħajixxi dawn. Tix tiffirmaħulhom. Jien nifirmaħhom Mela, għal-kollha. x'taħseb? Nifirmaħhom. Anzi, min ħajixtrihom kamaddu għal Mirjana u niġu nifirmahomlok. Deal? Deal. Promise. U dawn ħajmorru kollha għall-puttinu. Ibatunna fuq 9979779 kemm lesti li toffru għal Labubos għas dit sorpriża. Ara naqra, jekk intkom qed titħajru għal dawk il-Labubos jiġu qed jidħlu Labubos u affarijiet oħra, ħalli ma nħawdux. Labubi. Le, għax hemm Labubu u affarijiet Labubos u affarijiet oħra. Issa bil-firma autografati minn Mirjana Content ukoll ħajtilqu bħala banċ wieħed li kollu ħajmur għall-puttinu ibatulna fuq dan l-SMS is-somma kemm ħatofru għalihom. Irridu naqtawha, tajjeb, sinjuri.
Diki. Dan, daħalli messaġġ. Mela jimprovajt dik tas-sapun, imma sissa mhux tal-li ma ħadmix tal-li qisu nstat tiktar it-tojl. Ma ġara xejn għandi parir ieħor, mela aqbad 10 cents, anzi, anka 1 cent jew 2 cent, kemm trid. Nagħlaq l-importanti jkollok 100 euro. Dur darek lejn it-toilet, aqbad 10 cents itfaħħa lura u ara li tasal fit-toilet. U mbagħad għamel wish li l-plumber huwa available u jista' jiġi jiftaħu l f'dal jumej li ġejjin. U l-100 euro. Kemm ittihom il-plumber? Mela l-limt għallum,